Jula, waska, Next step. fil-fema tiegħek kienet se waslitek għal next step? Yeah, definitely. Strat nistama super fucking convinced biex ta' Definitely. imma u x'kien il-next step? Li jemmek bdejt nara il-resentiment, il-rabja għal-fejqija ta' uwek minn fejn jinġej, conditioning, xinu. Dawk l-affarijiet kollha, u għarritom li. Għaf kif, u għarretni ħafna affarijiet oħrajn. Sallom il-ġurnata, tant kemm kien hemm visions u informazzjoni li għadni niproċessaħħa sallom il-ġurnata, ġifieri. Krist. U kemm twila l-esperjenza? Bej 6 skont, bej 6 sijat, sa 8 jisu. U full on il-ħin kollu? Mux bil-forsi kun imperju, hija xi ħaġa organika. Ġifieri xi ħaġa tinbidel u mbagħad għandek fejn għandek il-guide jew x-xaman u letteralment qed imexxi l-affarijiet. Ġifieri jaf x'ikun qed jiġri u jmexxi l-affarijiet. Isek għandek direttur tal-orkestra fejn qed inaddaf l-affarijiet, qed inaddaf l-ispazju li ħirġin għax jibda ħireġ xi affarijiet. Anka dawk li jgħidulhom ma nidħolx fiha. Imma ġifieri jien kollha jnaddaf l-ispazju. Ma tidħolx fiha. Per każ darba minnhom għax biex ma neħlux mal-konċett ta' demonic. Imma ġifieri jkun hemm anke demonic entities li joħorġu. Minn ġo fik? Minn ġo n-nies, tinsiex inti qiegħed ċirku ta' nies. Sewa. Issa demonic entity kull ma hi xi ħaġa li hija xi ħaġa negattiva li hija vera persistenti. Mhix xi ħaġa ta' bħalma nifhmu aħna hija, imma tkun persistenti. Ħabba l-persistenza tagħha tkun diffiċli biex titla'. Fil-kaf f'ħin minnhom rajt meta ftaħt għajnejja aqqas kont bajnejja miftuħa, imma kont mitluq fuq fis-saqqu tiegħi bajnejja magħluqin u kont qed nara l-kamra x'inhu jiġri. U rajt da isu ġurdien kbir jiġri fin-nofsek ħareġ barra mill-kamra. U kien. Ġifieri dak ix-xaman qed jieħu ħsieb li l-ispazju jkun nadif għal ħaddieħor. Ġifieri inti qed tirriċikla l-affarijiet. Joħorġu minn ġo n-nies. U x'sibt allura ġo fik dar resentiment, ir-rabja x'kienu? Resentiment lejhom missieri, rabja għal fejqa ta' hekk li għażilt jien dil-ħajja, għażilt illhom il-missieri biex through their physical body jinnuħu l-ħajja hawnhekk niġi hawnhekk. Ir-resentiment ikkonkludejt li għamilt għażla konxan biex tiġi hawn? Jien hekk nemmen li aħna nagħmlu għażla ninsjaw qabel ma dak nażlu lil-omna u l-missierna u omna u missierna jażlu lilna u through each other we get into the human experience. U dan it-twemmin fuq xi xinu msejjes minn fejn ġej għal fejn temmen dil-ħaġa. Ma xrajtu, dak xi ħaġa li rajt fl-ayahuasca. Xrajt? Rajt li l-nifsi qabel ma kont xej, qabel ma kont bniedem, u rajt l-lom il-missieri id-desire tagħhom li jagħmlu familja, li jkunu f'dik il-unity, li jkollhom tifel. U minn dak id-desire ġejt jien. U inti għalhekk kelli dak ir-resentiment għax jiena kont fil-bliss. Sewa. U ġejt fil-ħama. Minn hemmhekk ġejt hawnhekk. Imma jien għażilt li niġi hemm. Għalhekk ir-rabja. Ir-rabja kienet kont lejja nnifsi. L-ispeċjal ma jena kont fucking tajjeb minn fuq xidma kont xejn nagħmel. Dik kienet ir-rabja. U lej kollox u lej kulħadd taf kif imma sakemm ma ftakart li jisma' jien għażilt di. Grazzi tal-li tissegwu l-podcast, grazzi l-daw kolla li diġa għedin fuq il-Patreon tagħna minnarkom da xogħol ma jistax isir aktar minn hekk jekk inti taħseb li dan kollu li qed nagħmlu b'xi mod valuri u wasiewi f'ħajjitkom, inħeġġiġkom titlu fuq il-Patreon tagħna li huwa patreon.com/John Mallia, tagħtu l-kontribut tagħkom min-naħa tagħna aħna nwedukom li se nibqgħu sejrin gas mat-tarnak.